Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi għaddej b'xogħlijiet ta' restawru u l-bini mill-ġdid tal-makkinarju tal-mitna tax-Xarolla fiż-Żurrieq. Dan wara li f'Marzu tas-sena l-oħra din il-mitna sofriet ħsarat estensivi. Crew ta' One News żar is-sessjoni tal-Mastru Daxxi fil-garaxx tal-Gvern f'Kordin fejn rajna x-xogħol li qed isir fl-injam sabiex din il-mitna terġa' tkun fl-istat oriġinali tagħha. Hawnhekk iltqajna mal-uffiċjal tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi Noel Polidano fejn spjegalna li għall-bidu ġew mitluba biex jagħmlu riparazzjoni żgħira iżda ndunaw li l-mitna kellha ħsarat ulterjuri. Dan hekk kif ridu jinbidlu fost oħrajn ix-xaft u anke ħafna mill-antenni li issa qed isiru minn ġdid. Għamilna wkoll anka l-manutenzjoni tal-aperturi u issa fil-preżent għaddejjin anka il-pathway. Hemmhekk hemm isu bridge biex niftehmu, qegħdin nagħmlu l-manutenzjoni tagħhom, qegħdin naqalawhom, nispawhom, nerġgħu nagħmlu kollox biex x'inniġu biex impoġġu di nkunu lesti fil-post tkun lesta b'kollox. F'din l-intervista Polidano għal-Mana li meta kien apprentistat kien ħadem fuq din il-mitħna u qal li hija xi ħaġa speċjali li wara dan iż-żmien u flimkien mal-kollegi tiegħu qed jaħdmu sabiex din il-mitna terġa' lura għall-glorja tagħha. Għalina tfisser ħafna, ir-raġuni aħna meta konna apprentisti ħafna minna ħadmu fuqha di. Allura meta tiġi tara li dak iż-żmien ħanitkellem fuq, dak iż-żmien jiena kont apprentist, illum in-charge minn dan ix-xogħol. Hija xi ħaġa li ma tantx naħseb jiena hawn min tiġrilu tul il-karriera tiegħu. Hija xi ħaġa għalina xi ħaġa ta' sodisfazzjoni.